Fiċ-ċentinarju tas-7 Ġunju l-Parlament Malti ħadem b'mod konġunt mal-awtur Alexander Kutajjar sabiex jiġi ppubblikat il-ktieb Remembering 7 Ġunju li ħares lejn din il-ġraja storika. Alexander Kutajjar spjega li fil-ktieb tiegħu u mhux biss jagħti narrattiva ta' x'ġara fl-irvellijiet, iżda jħares lejn il-ġraja blenti spekulattiva u riflessiva kif ukoll b'waħda li tanalizza s-sitwazzjoni politika u ekonomika ta' dan iż-żmien u saħaq li anniversarju daqstant sinifikanti jitfa' fuq il-poplu responsabilta biex iħares lura u jara fix-xebħ mas-sitwazzjoni kontemporanja. Insista li hemm bżonn li t-tfal tagħna jissettqu b'valuri li kienu jidwu fost in-nies li pparteċipaw fl-irvellijiet, valuri li jinkludu rispett, fiduċja u reżiljenza. Robert Kutajjar il-wib tal-oppożizzjoni spjega kif din il-ġraja kontribwixxiet għal mod kif Malta ġiet maġuna u qal li dan iċ-ċentinarju jpoġġi lil politiċi f'responsabbiltà kbira li jridu jkunu ta' eżempju u jgħaddu l-valuri tal-poplu Malti fl-1919 il-qoddim li żgħażagħ li huma l-futur ta' pajjiżna. Saħaq li hemm bżonn li żgħażagħ jifhmu l-eruq tagħna imma wkoll li jarfu l-potenzjal li joffri l-futur għaliex ir-responsabbiltà li kellhom il-Maltin fil-bidu tas-seklu 20 għandu jkompli jintiret minn ġenerazzjoni għal oħra. L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia tkellem dwar kif din il-ġraja kienet l-ar kriżi li qatt kien hawn f'pajjiżna bejn l-awtoritajiet u l-poplu Malti. Qal li fiha wkoll relevanza kontemporanja fejn għamel enfasi dwar il-bżonn li ninaqdu bħala poplu f'dak li sejjaħlu nazzjonaliżmu modern. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolos spjega kif dan il-ktieb se jkun qed jgħin fil-formazzjoni ta' ħsieb kritiku tal-istudenti. Fil-Parlament kien hemm ukoll preżenti studenti tal-Iskola ta' St. Joseph tal-Bla tal-Bajda.